Mana l-Arċisqof ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Paul Cremona. Monsignor Cremona, xi tfisser din il-qudiesa, sinifikat ta' din il-qudiesa propju dolodu 2 ta' Ġunju? Din il-qudiesa tfisser ringrazzjament. Ġifieri l-biera kienet iċ-ċelebrazzjoni li se ningrazzju l-Mulej għal dak kollu li jagħmel, kemm tul il-ħajja ta' Dun George, kemm għad-don ta' Dun George, kemm ukoll għall-ferħ li kien hemm fil-poplu Malti, kemm ukoll għall-Knisja li niżoħar l-Alla irrikonoxxi dan il-qaddis kbir. Monsignor Mario Grek, kif tħares lura li dawn it-tlet ijiem il-velja li inti ċelebrajt, l-qudiesa tal-bieraħ, taħt ix-xita, il-kanonizzazzjoni ta' San George Preka u llum din il-qudiesa ta' ringrazzjament. Jiena li huma mument ta' ċelebrazzjoni ekleżjali, ġifieri fejn inħossni li jiena parti mill-Knisja. Monsignor Arċisqof Emeritus Giuseppe Merċieqa, xtaqt min-naħa tiegħek spjega fil-qosor ta' sinifikat ta' din il-qudiesa ta' ringrazzjament. Li xija grazzja kbira għal Malta illi għandna saċerdot illi l-Knisja ħasset li għandha tikkanonizzah. Jiġifieri jiddaħħlu fl-elenku tal-qaddissin mal-qaddissin kollha li hemm fil-Knisja. tal-Misir, tal-Ibn, tal-Spiritu Santo. Il-paċi ma'kom. U tjamna għajna fl-imkina unnek il-lum. Xnuru il-ratta ħarja, l-Alla l-Imbir, tal-li wieħed jilmutra, saċerdot, fundatur ta' soċjetà għallim, issa qiegħed magħruf ma' n-numri tal-qaddissin li ġew kanonizzati. Kuti għanna il-għajnamek biex namlu kuddisa ta' Rabbim ħajr lill-Alla għal din il-grazzja kbira lill-mulejta lill-Knisja lill-soċjetà f'Malta u Għawdex u l-dinja kollha permezz tal-qaddis San George Preka. Allura kont ngħid it-tieni ħaġa li kien jgħidilna San George Preka hija li ringrazzjaw lill-Alla l-providenza tiegħu fil-kastana x'inhu. Kemm ninagħlqu fina nfusna, kemm għandu grazzi xi waslinna l-mulej, kemm għandu dwar li waslinna l-mulej permezz ta' xi ħaġa oħra biex jikkonfermana.
pecata. Iberikum għalla nisna kollox, il-Missier, u l-Eben, u l-Spiritu Santo. Amen. Għanna s-sur Aldo Catania li huwa missier it-tifel mirakolat dak li jagħmel propju lil Don George Preka għaddis bil-miraklu li wettaq fuq it-tifel tiegħu. L-ewwel intervista li hu se jagħti propju għal bla aġenda. Sur Catania, kienet diffiċli ħafna li ġibuk qudiem il-kameras tat-televiżjoni naf li pubbliċità ma tantx tagħtu. Illum wara dak 3 ijiem ta' ċelebrazzjonijiet f'Ruma fil-Belt tal-Vatikan u wara dak li jagħmel San George mal-tifel in ġenerali tiegħek. Miraklu li għamil. Għalikom, mal-familja Catania, San George Preka, x'kien ifisser u x'ifisser forsi aktar illum? San George huwa għaddis issa, hija ġurnata indimentikabli għalina u għal-Maltin u l-Awċin kollha. L-istorja kulħadd jafaw. Grazzi. Ringrazzjak. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Nitlob għal kulħadd. Grazzi Sur Catania.